Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan sagrifiċċju tal-Qoddisa għar-Ruħ Marija u l-familja Muscat. Illum ħuti jeżies il-Knisja tiċċelebra il-festa tal-qaddisin kollha, jew aħjar ta' dawk li qegħdin jgħixu f'Alla. Il-qaddisin mhumiex biss dawk li huma ipproklamati mill-Knisja, imma huma dawk kollha li qegħdin fi Kristu, li waslu temmew il-mixja fuq dil-art u waslu fil-glorja tas-sema. Kien ħeġġiġkom dal-għodu hekk biex nifhmu sew iż-sbuħija ta' din iċ-ċelebrazzjoni, għatu widen mhux biss għall-qari, imma għat-talb sabiħ li aħna ngħidu f'din il-Qudiesa. Għal f'dan it-talb hemm miġbur x'għandha tkun għalina din il-festa. Hija l-festa tal-ferħ tas-sema. Aħna imdorrijin u xekk. Ix-xahar ta' Novembru ngħidu x-xahar tal-Erwieħ. Mhux tal-Halloween, ix-xahar tal-Erwieħ. Imma l-Erwieħ ma nifhmux bihom imsieken il-mejtin tagħna. L-Erwieħ ifisser ħutna l-eżistana li qegħdin fid-dawl ta' Alla. U għalhekk hija l-festa tat-tama, il-festa li għandha timla l-qalbna mhux bin-niket imma bil-ferħ. U għalhekk inħeġġiġkom għatu widen għat-talb sabiħ li jingħat f'din il-Qudiesa. Hija ħuti għalhekk li tolbu maħfra lill-Alla għal ħtiejietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, bil-għajnuna tiegħek qegħdin nagħmlu festa solenni biex nagħtu ġieħ lill-qaddisin tiegħek kollha f'daqqa għal merti tagħhom. Ilqa' it-talb li tant qaddisejn joffrulek għalina u xerret fuqna bil-kotra il-ħniena mixtieqa tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-Apokalissi ta' San Ġwanna Apostlu. Jina Ġwanni, rajt anġlu ieħor tiela bis-siġil ta' Alla l-ħaj minn naħa tal-Lvant u bleħenu li jgħajjat lill-erba' anġli li lilhom kienet ingħatat is-seta li jagħmlu l-ħsara lill-art u lill-baħar u qalilhom: tagħmlulhomx ħsara lill-art u lill-baħar anqas lis-siġar qabel ma nkunu stampajna s-siġil fuq il-ġbien tal-qaddejja ta' Alla tagħna. Imbagħad smajt x'kien il-għadd tal-issiġillati, 144,000 is-siġillati minn kull tribù ta' wlied Iżrael.
Wara dan ħarist u wara kien hemm kottra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribu, minn kull poplu u l-sin, weqfin quddiem it-tronn u quddiem il-ħaruf, lebsin il-bies twal bojot u bil-frijaj tal-palm f'idejhom u wollew leħinhom u bdew jgħidu: Is-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tronn u lill-ħaruf. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tronn u madwar ix-xjuħ u l-erba' ħlejjaq ħajjin u waqgħu wiċċhom fl-art quddiem it-tronn jagħtu qima lill-Alla u jgħidu: Amen. It-tifħir u l-glorja, l-erf, ir-rat ta' ħajr u l-ġieħ, il-qawwa u s-saħħa lill-Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qabad u staqsini: dawn li għandhom l-bies twal bojot fuqhom min huma u minn fejn ġejjin? Inti taf, Sinjur, qedlu jien. Imbagħad qalli: dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-biesi tagħhom ħasluhom u bajduhom fid-demm tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għax hu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Min jista' jitla fuq il-għolja tal-mulej, min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu, min għandu jdeħin da fuq qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruha. Dan hu n-nisel. Dan ikollu barka minant il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek, Alla ta' Ġakob. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu il-mulej. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, araw bliema għoża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, issa aħna u li Alla, imma se nkunu l-qudiem mhuwiex irrevelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax naraw kif ilu. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa palma safi huwa Kristu. Il-kelma tal-mulej. Nitlobkom tqumu bil-wieqfa. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u imtaqlin u jiena nserraħkom, jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu kif ra il-folol tela fuq il-muntanja għad bil-qiegħda u resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jgħallimhom u jgħid: ħenjejn il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Ħenjejn l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjejn ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirthom l-art. Ħenjejn dawk li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn. Ħenjejn dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ħenjejn dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħenjejn dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu u li Alla. Ħenjejn dawk li huma persegwitati minħabba jissewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Ħenjejn intom
meta jajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen bil-gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew għax ħlasom kbir fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Għalfejn din il-festa? Il-qaddisin mhux kollha niċċelebrawhom wieħed matul is-sena kollha, mhux dejjem hemm xi qaddis. Għalfejn il-festa tal-qaddisin kollha flimkien? Għaliex din hija l-festa tal-umanità. Din il-festa lilna trid tfakkarna li aħna qegħdin fil-mixja tal-qdusija. Il-ħajja tiegħi u tiegħek hija mixja ta' qdusija u nagħmel l-affarijiet jien mhux biex insejr għaddejs, imma biex dik iż-żerrija ta' qdusija li jinżeret fija jien nieħu ħsieba u inkabbara. Ħadd minna ma jsir għaddejs bil-ħila tiegħu. Aħna nsiru qaddisejn għaliex ġejna maħluqin minn dak li hu qaddejs fuq ġbija tiegħu. U għalhekk Alla ħalaqna biex aħna nkunu qaddisa u miegħu fil-glorja tas-sema. U għalhekk eżjies il-Knisja tiġbor dawn il-qaddisin kollha u tpiġġihomna qudiemna propju fl-ewwel bidu tax-xahar ta' Novembru. Ix-xahar li imbagħad aħna niddedikawh għall-erwieħ tagħna. Jien ma nħobbx ngħid il-mejtin tagħna għax dawk mhumiex mejtin. Aħna nagħmlu festa u dan għada narawh lil minu ħaj mhux lil minu mejjed. U għalhekk il-Knisja qed tgħidli ara dawn kienu bħalek. Dawn bħalek għexu fuq din l-art. Imma llum qegħdin fid-dawl ta' Alla. Infatti jaraw ftit x'għamilna anke fil-bidu tal-quddiesa. Bdejna l-quddiesa billi-s-saċerdot qalilna erfgħu qlubkom il fuq, intebħu li l-mulej huwa magħkom. U meta jien nintebaħ li l-mulej qiegħed qudiemi jew li jien qiegħed qudiemu, jien nintebaħ bil-fors, bil-fraġilità tiegħi. U għalhekk tlabnieh għal 3 darbiet, mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, għax aħna midinbin, aħna fraġli. Imma mbagħad x'għamilna? Dritt wara ingħaqadna mal-qaddisin kollha u wedna flimkien il-glorja l-innu tal-qaddisin. Jien din il-ġurnata tfakkarni dejjem. F'naqra tat-tifel kont għadni ħanibda l-ewwel snin tiegħi ta' saċerdot u propju fil-katekiżmu meta kont għadni Ruma. Dan it-tifel kien qalli jimmissa l-qaddisin dak ma jiġbewx is-sema għaliex ħajoqogħdu jagħmlu. Jiskantaw u għandu raġun. Għax naħseb li anke aħna l-kbar għed-dinija. X'inhu huma jagħmlu l-qaddisin? Il-liturġija tal-lum murietna. L-ewwel qabel kollox ifaħru lill-Alla, ikantaw il-glorja lill-Alla. Imbagħad daqshekk qegħdin fid-dawl tal-Alla ikantaw il-glorja lill-Alla. Imma mbagħad taraw it-talba li għamilna li bija bdejna l-quddiesa kemm talba sabiħa, il-klim tagħha. Għamel mulej li inti llum qed tagħtina ċans
li namlu festa solenni, mhux festa solenni, festa kbira ġifieri. Li l-qaddisin tiegħek kollha f'daqqa, li qegħdin jarawk, qegħdin quddiemek. Imma l-merti tagħhom ilqgħu koll it-talb li huma jagħmlu għalina. Ħafna drabi aħna nirraġunaw il-kontra. Ħafna drabi aħna nitolbu għalihom, anke għal-mejtin tagħna, dawk li qegħdin raqdu fi Kristu, nitolbu għalihom. Hija xi ħaġa sabiħa, imma mhux biss. Tinsiex li huma fis-sema qegħdin jitolbu għalina. M'għandix din il-festa allura eżjes, jekk aħna ngħixuha b'fidi timlina bil-ferħ, timlina b'kuraġġ. Altro. Din hija l-festa tan-nisrani, mhux il-Halloween, l-erwieħ u l-biża u mbeżżew bil-mewt l-tfal. Din hija l-festa fejn aħna ngħidu aħna mhux se nispiċċaw f'qabar, imma aħna l-ġisem tagħna anke jekk ħajspiċċa f'qabar, għada pitada ħajqum irxustat għad-dawl ta' Kristu. U dan huwa l-ewwel ħsieb. Hekk din il-festa qed tgħidli taqtax qalbek fil-mixja tiegħek għax hemm il-qaddisejn protetturi tiegħek, hemm niesek, hemm il-ġenituri tiegħek, hemm qrabatek, hemm uliedek, hemm żewġek, hemm martek, qegħdin fis-sema u qegħdin waqt li jfaħru lil Alla jitolbu għalik biex inti tingħaqad magħhom fil-glorja tas-sema. It-tieni u l-aħħar punt. Bil-Malti għandna qawl sabiħ. Meta naraw xi wieħed daħkan u taraħ kuntent, u forsi inti iżjed u iżjed tkun xi ftit magħkus bil-problemi jew bil-mart jew bl-inkwiet, aħna x'ngħidulu? Isa, inti sew wiċċek għad-dawl, inti sew wiċċek għad-dawl. Dawn huma l-qaddisin. Huma dawk li huma wiċċhom għad-dawl. U kontinwament jitolbu għalina biex aħna nersqu lejn id-dawl. Ir-rabbini Lut għandhom eżempju sabiħ ta' kif ifissru dan l-tfal iż-żgħar. Imma jfissruh lilna. Araw ix-xemx, iddawwa l-kull imkien. Aktar ma jien nersaq lejn ix-xemx, aktar ħansib wiċċi għad-dawl tax-xemx, aktar ħanirċievi jisħana u l-qawwa li tagħtini x-xemx. Imma aktar ma jien nidbiet mix-xemx, aktar ħaniksaħ u aktar ħansib ruħi fid-dlam. Din hija l-ħajja spiritwali. Il-ħajja spiritwali hija dik li aħna nersqu lejn id-dawl ta' Alla biex inkunu imdawlin minnu, biex inkunu imħadnin, imsaħnin mill-imħabba tiegħu. Aħna min aħna. Dak li jedna fis-salm responsorjali. Għaw xi ħadd li għadu jiftakar x'edna fis-salm responsorjali. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Din hija l-ħajja tagħna fuq l-art. Għalhekk il-mulej jagħtina dawn l-4 ijiem. U mhux kulħadd hemm min jgħix 80, hemm min 100,
hemm min jaqbiżhom, hemm min jgħix sentejn, hemm min jgħix 3, hemm min jgħix 20, 30, 50. Mhux kemm tgħix l-importanti huwa propju dan li aħna nfittxu li nkunu ħenjin kif smajna l-Vanġelu. Alla jriedna nkunu kuntenti minn issa fuq din l-art. U biex jien nkun kuntent, hemm bżonn ħaġa waħda li forsi hawnhekk aħna nitqarqu. Li kuljum f'kwalunkwe ċirkustanza jiena nfittex il-wiċċ ta' Alla. Infittex x'irid jgħidli Alla bl-istorja tiegħi, bil-familja tiegħi, bil-post tax-xogħol tiegħi. Infittex li l-kelma li huwa jgħidli inħallija iddawwalni. Ejjew nitolbuhom din il-grazzja lill-qaddisin tagħna. Ejjew nitolbuhom il dawn ħutna, lil dawn qrabatna li qegħdin fil-glorja tas-sema biex ikomplu jitolbu għalina ħalli aħna meta nħabtu wiċċna mad-dlamijiet tal-ħajja kif huma wkoll ħabtu wiċċhom magħhom ma naqtgħux qalbna u ma ngħidx Alla l-sieni imma infittex dejjem aktar il-wiċċ ta' Alla. Għax aktar ma nfittex lil Alla aktar nintebaħ bid-dawl tiegħu fuqi. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jeħud jes ummu bil-wifqa u għalhekk aħna b'fiduċja sħiħa nistqarru li aħna uliet id-dawl u nistqarru dak kollu li Alla qed jagħmel magħna sakemm aħna naslu ħdejh fejn waslu il-qaddisin kollha fil-glorja tas-sema. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fihom mill-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Kif il-qaddisin kollha qegħdin iresqu it-talb tagħhom ta' tifħir u ta' interċessjoni għalina, ejjew aħna wkoll ninaqdu magħhom u nresqu it-talb tagħna lil Alla l-Missier u ngħidulu għalhekk salvana mulej għat-talb tal-qaddisin. Salvana mulej għat-talb tal-qaddisin. Għallimhom din kollha biex huma wkoll jikbru fis-sejħa tagħhom tal-qdusija billi jisimgħu il-kelma tiegħek u jieħdu sehem ħaj fl-Ewkaristija mqazza u jgħixu dan kollu bl-imħabba lejn l-aħwa. Nitolbu. Għas-setanin tal-art sabiex huma jaħdmu ħalli l-bnedmin jgħixu fil-paċi, fil-ġustizzja, fis-sliem u mhux taħt gwerer, biżgħat u moħqrija żejda.
nitolbu. Għalina il-koll biex imdawlejn mill-kelma tiegħek mulej, aħna wkoll jistħoq ilna nikbru fl-imġiba tagħna ta' imħabba lejk u lejn ħutna. Nitolbu. Dan is-santwarju għażiż ta' Ummok Marija, mill-kwadru tagħha stess tfakkarna li pajjiżna huwa s-sema, ixħed fuqna il-barka tiegħek. Qawwi l-familji tagħna fl-imħabba u l-fedelta tagħhom lejn xulxin. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Missier inti waħdek qaddis, għatina l-Ispirtu tal-Qdusija li tajtu lill-Ibnek Ġesu u li huwa għalina offra ħajtu bħala l-ħaruf bla teba. Għamel minna il-koll l-uliet maħbubin tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nemnu mulej li l-qaddisin tiegħek diġà qegħdin isaltnu miegħek għal dejjem fis-sema. Ilqalek din l-offerta li qegħdin nagħmlulek għal ġieħ tagħhom. U għamel li aħna inħossu l-għajnuna tat-talb li huma jresqu quddiemek għas-salvazzjoni tagħna bi Kristus Jiedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti llum qiegħed tagħtina li nuru l-ferħ tagħna għal belt qaddisa tiegħek Ġerusalemm tas-sema li hija jomna fejn ħafna minn ħutna diġà jinsabu madwarek biex ifaħruk għal dejjem. Għalkemm aħna għadna il-bot, aħna wkoll qegħdin inħaffu lejja bil-fidi, ferħanin bil-glorja tal-membri tal-Knisja li inti tajtomna bħala eżempju għalina u bajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għalhekk flimkien magħhom u mal-qtajja tal-Anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u b'ferħ kbir intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Għaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdussija, għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dehem ta' Siedna Ġesu Kristu
li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontanna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek hemm xerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Il-qaddisin diġà qegħdin jagħtu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem fis-sema. Kif jiena u jint nista' nagħti glorja lill-Alla? Billi nfittxu, billi ma naqtax qalbi, billi nemmen fih li huwa id-dawl tiegħi, billi nagħmel ħilti kollha biex ngħix it-talba li sejrin ngħidu flimkien. U għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Please.
wiċċna għad-dawl għaliex aħna qegħdin infittxu l-Alla. Il-bniedem li jfittex il-Alla diġà id-dawl ta' Alla jiddi fih, jiddi fuqu. Ejjew għalhekk iż-Jeżies nintebħu b'din l-għaqda li seħħet fina. Din hija għaqda sagramentali. Imma għad niltaqgħu wiċċ imwiċċ kif qalilna San Pawl fit-tieni Jittra. Għad naraw il-Alla kif inhu. U dak id-dawl ta' Alla jiddi fuqna bil-qawwa kollha tiegħu. Jew għalhekk nagħmlu ftit mumenti ta' skiet u nħossu din l-għaqda tagħna ma' Kristu. U nirringrazzjawh talli għalkemm aħna fraġli huwa ġien ifittixna u jingħaqad magħna biex idawwal id-dlamijiet tagħna. Nitolbu. Aħna nadurawku Alla, għax fost il-qaddisin kollha tiegħek inti tassew tal-għaġeb u waħdek il-qaddis. Għatina l-grazzja li nikbsu uqdusija sħiħa fil-milja kollha ta' imħabtek biex minn din il-mejda imħejjija għalina pellegrini fuq din l-art ngħaddu aħna wkoll għal festa tas-sema pajjiżna. Bi Kristu Siedna. Nixtieq infakkarkom u nagħtikom il-ħinijiet il-quddies ta' għada. Il-quddies ta' għada f'dan is-santwarju ikun fis-7:30, 8:30, fl-10 ta' filgħodu u imbagħad fis-6:30 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.